X'se nażel li niekol l-ewwel darba li niekol fil-ġurnata. U din mistoqsija li forsi ġieli saqsejt lilek innifsek. X'ħan aqbad niekol filgħodu? Niekol kif kont malma, illi pereżempju nagħmel sirjien, nagħmel xi biċċa ħobż bil-butir, eċċetera. L-ewwel qabel kollox, fi xħin tiekol mhuwiex importanti daqs x'se nieklu u kemm nieklu. Mela dik number one. Kif tafu speċjalment dawk li lkom isseguna, aħna anzi nirrakkomandaw lill-maġġoranza assoluta tan-nies illi kemm jista' jkun jimxu ma' dak li jgħidu intermittent fasting. Illi dak li jkun pereżempju jaqaf jiekol fit-8 ta' filgħaxija, jikkalkula idealment 16-il siegħa wara u dik is-16-il siegħa wara ikun il-ħin illi jiekol l-ewwel darba l-għada filgħodu jew l-għada wara nofsinhar. Mela pereżempju jekk jiena ħanaqaf niekol fit-8 ta' filgħaxija, 16-il siegħa wara jiġi għada f'nofsinhar. Issa, bejn 8 ta' filgħaxija tal-lejla u għada f'nofsinhar, pereżempju, jiena xorta anzi importanti ħafna illi nixrob kemm nista' ilma still, jew sparkling, kafe iswed, jew te iswed, bil-Malti xarbiet illi ma fihomx zokkor u ħalib. Tajjeb għax l-ilma, il-likwidu huwa importanti ħafna biex inħossuna aħjar u biex nidhru aħjar ukoll. Imma, lura għall-mistoqsija oriġinali. L-ewwel darba li ħanikol, x'l-ideali li niekol? Hemm kunċett interessanti, dettal żgħir ta' però illi jekk nimxu miegħu ta' kuljum ħanaraw riżultati tajbin ukoll u tajbin ħafna aktar. Illi l-ewwel darba li nieklu l-aħjar immorru għal dak l-ikel illi huwa verament baxx jew xejn fejn jidħol karboidrati, carbohydrates. Waqt illi jkun moderat jew xi ftit għoli fejn jidħol proteini u xaħmijiet tajbin. U ħanati naqra eżempji u ħantikom naqra homework biex tfittxu naqra intom ħalli wkoll ikolkom idejat oħrajn, ħalli tvarjaw, ħalli tkunu kreattivi, eċetera. Ħantikom daqsxejn idejat sempliċi. Il-famużi scrambled eggs illi inti tajt illi jiena pereżempju ħanagħmel bajda 2-3 jien naf nagħmilhom scrambled jew mullijin. Ara kif tħobb inti dak l-istil ta' tisjir, insomma. Hemm min jagħmel Greek yogurt b'naqra lews. Il-Greek yogurt importanti illi mhux li jkun low in fat, mela, li jkun low in sugar jew low in carbohydrates biex intikom naqra idea. Bħal dejjem naraw naqra l-label. Jekk ma l-label per 100 grams tal-Greek yogurt ikun hemm mejja ngħidu 5 grammi jew inqas ta' zokkor. Jew inkella pereżempju ngħidu 6 grammi jew inqas ta' carbohydrates ġenerali, hemmhekk bejn wieħed u ieħor qegħdin tajjeb ta' ġifieri il-livell ta' zokkor u karboidrati ikun pjuttost baxx. Mela Greek yogurt b'xi naqra lews pereżempju. Jew sempliċement ftaħt minn dawn il-pakketti li nsibu lesti minn dawn nixtru mis-supermarket u ħadd ftit lews waħdu jew ġews. Taw bażikament huwa kollu ikel naturali illi qed jagħtina ammont sostanzjali ta' proteini u ta' xaħmijiet tajbin. Issa, għal homework li għedtilkom, ħanitlobkom tfittxu sempliċement keto meal jew keto snacks. Keto tispellija hekk. K-E-T-O. Keto. Fej ħajutalkom ruxximata ideat ta' snacks u ikliet illi intom tistgħu tippreparaw anka għall-ewwel ikla tagħkom fix-xini. Għax idealment, u dan huwa l-punt ta' kollox, meta aħna ħanatu lil ġisimna il-proteini u x-xaħmijiet it-tajbin filgħodu, qisna ħaniprogrammaw il-ġisem biex huwa nsilli spiċċalu il-fuel illi jkun ġej mill-fett, tajjeb mix-xaħam it-tajjeb, mela il-petrol ikun ġej mhux mill-karboidrati għax għadna ma tajniex, imma minn dan ix-xaħmijiet it-tajbin, il-good fat. Ġisimna, once li dak spiċċa, once li jużaħ dak l-ikel, ħajdur għall-istess fats, però darba li għandna storjati. Tajjeb, jiġifieri hemm tendenza ħafna iktar illi l-ġisem jibda juża x-xaħam għall-enerġija. Waqt illi jekk immorru għal dak it-talim sfortunatament antik illi pruvaw ibellawna matul is-snin daw il-kumpaniji ġiganteski illi riduna minn xkunitna, illi daw iċ-ċereali tas-superhero, jew li jgħidlek illi pereżempju tajjeb jitfalek xi inch tape fuq il-qudiem tal-pakkett u jgħidlek dan ideali għal min għandu għal qalbu
il-fiżika, tajjeb, naħseb fimtuni għalli ma seri l-qed ngħid. Dawk huma kollha mimlijin sokkor, jew għandhom ammont ta' sokkor qoli. U x'jiġri? Meta aħna nieklu dak it-tip ta' ikel, apparti il-cravings, apparti l-leblieba, li jiena ħajbqa' jkolli aptit aktar sokkor matul il-ġurnata, u naħfu xi tfisser dik, m'għandix għalfejn ngħidlek jien li inti tkun bil-leblieba u tagħmel ġurnata kważi tiġġieled mal-istonku tiegħek kemm kellha tagħmel ġurnata taqa' għat-tentazzjonijiet u bħad droga ħaġa ġib il-oħra. Apparti minn hekk, kif nafu aħna, dawk il-karboidrati jqabdu aktar ġuħ. Jiġri anke jekk dak li jkun b'dik il-leblieba jibqa' jirreżistija, tipikament ikollu aktar ġuħ illi jkompli jiekol jew li jiftaħ l-aptit. Waqt illi tekniċi, kif semmejna bħal daw tal-keto snacks jew keto meals u saħansitra meta akkumpanjati bil-fasting. Ħafna nies jgħidulek illi jiena id-dum ma jerġa' jaqbadni il-ġuħ. Mela ħanitolbok tagħmel ir-riċerka inti bħal dejjem temminx kull ma tisma' u kull ma tara fuq l-internet. Jiena Mattejus Grasso minn New Better Life, l-istudji tiegħi kienu u għadhom fuq ix-xjenzi tal-exercise u tal-isport u dak kollu li jidħol miegħu insomma psikoloġija, nutrition, eċetera. Però xorta toqgħodux blammed fuq li ngħid jien, l-ewwel nett bħal kulħadd nista' niżbalja jew nista' ngħid xi ħaġa li mhux eżatta, illum għandna l-internet u l-internet nitgħallmu kif nużawh. Jekk nużaw pereżempju il-Google Scholar, mela da Scholar x'inhu? Google Scholar ħajtellaqlek numru ta' riċerki u studji li jkunu saru fuq is-suġġett li tiktiblu inti. Mela jekk pereżempju ħadd tidħol fuq Google Scholar, tikteb sempliċement hekk ta' fuq is-search engine fuq il-Google stess, tiktiblu Google Scholar u tiktiblu intermittent fasting, ħajtellaqlek xeba studji u xeba riċerki dwar intermittent fasting. U tara inti toċċa li f'każ ta' mediċini, f'każ ta' kundizzjonijiet mediċi, dejjem ħu parità tabib ħalli tara inti personali x'l-aħjar tagħmel. Aħna New Better Life apparti li nafsu ħafna fuq il-nutrizzjoni fuq il-moħħ. Namlu wkoll nofsija session exercises dejjem ħajkun hemm coach illi ħadd jgħidilna jew jgħidilna x'ħanamlu, kif nagħmluhom u jduru magħna biex jaraw li qed nagħmluhom sew. U dawn nagħmluhom it-tnejn tas-sibt. Minn kmieni filgħodu nibdew mis-6:20, ikollna fis-26, fit-8 u nofs, fid-9, u mbagħad jeqleb wara nofsinhar fit-3, fis-6 u fis-7. Fejn apparti din nofsija exercise jkun hemm il-mużika, jkun hemm l-air conditioning, il-fannijiet, purifier minħabba xi virus jesu dawn l-affarijiet kollha. Il-qofol tagħha hija l-komunità li inti ħadd tiltaqa' ma' nies li huma simili bħalek, illi tipikament għandhom familja, għandhom xogħol, pereżempju l-maġġoranza assoluta, forsi anke ħafna minnha wkoll għandhom it-tfal, eċetera. U il-common goal tagħna ikun illi ntejbu saħħitna, ntejbu d-dera, ntejbu kif inħossuna, ntejbu l-enerġija, nkunu aktar kalmi, inqas ajma jmalaw, allura aktar niffunzjonaw, aktar nkunu flessibbli. U dan l-affarijiet kollha kif jgħidu bil-Malti fejn hemm laqda hemm is-saħħa u l-fatt li qed tara nies li huma simili tiegħek ħajjejnek ħafna wkoll anke fl-aspett psikoloġiku għax anke tgħid kelma qabel tgħid kelma wara tagħmel kuraġġ fatt ieħor tiltaqa' ma' min tarhom bajnejk pereżempju li tagħti tagħhom ta' kif bdew u mbagħad illum qed tarhom live quddiemek tgħid il-lanġi dik l-istess persuna. Alla naqra kif kienet meta bdiet x'kambjament għamlet xi progress għamlet. U dak l-appell tiegħi llum. Illi inti dejjem ħatara x'l-aħjar li tagħmel u l-importanti li tibda tagħmilhom għax li tara dal-video u ma tagħmel xejn dwaru jew milli tallimt maħna naslu kien. Jiena l-ħabib tiegħi Chester illi bħas-sottu ġie jagħmel it-tidwira hawnhekk jiġri waħdu fil-vojt nixtiequlkom il-ġurnata tajba.